ليلة عشيت وجوا بتلم كيسها كبيرة فارني فتو دهلتهم ويلدتي بن قال في البيم لي سهلو يكلم فايرا ماريا وجسو ديكي تارديا واجي سما فوسنا هلا الكبر هلا الجيل ايش في الفار في دباتيها ريتين هيك بلا واسي قلبي لفوق رولي مسيكني ما هم كين جسوهاني Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazie lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżisrum qegħdin nofru din l-Quddisa għar-Ruħ Mary de Giorgio. Fil-Vanġelu llum se niltaqgħu ma' Ġesu li juri lilu nnifsu fis-sinagoga tar-raħal tiegħu. Walek biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla permezz ta' ibnek, intu rejt niġnus kollha id-dawl tiegħek ta' dejjem. Għamel jaħna l-poplu tiegħek narfu s-sebħ kollu tal-feddej tagħna u narfuh dejjem iżjed sa ma narah fid-dawl ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabbna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb lill-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li hu qatt ma rah. Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb lill-Alla iħobb ukoll lil ħuh. Kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu mwieled minn Alla u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kull min hu imwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Il-kelma tal-mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-msejknin tiegħek. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Jeħlishom mill-qerq u mill-moħqrija demmhom għażiż quddiem għajnejh. Ħajjitolbu għalih dejjem u jikberkuh il-jum kollu. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx,
bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha issejħulu ħieni. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u r-rott il-ħelsien lil-maħqurin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilea u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Eżejja l-profeta. Fetħu saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Inwassal l-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Ir-rott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġġa' għala il-ktieb taħlura lil-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli bil-ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Ek il-Vanġelu tal-lum ikompli jagħtina d-dawl fuq il-ħajja tagħna nisranija. Ek l-ewwel qabel kollox għandna l-Ġesu li jiġi muri li hu bil-qawwa tal-Ispirtu. Qisu l-Ispirtu qed imexxi lil Ġesu minn post għal ieħor. U din tiftħilna wkoll qalbna u għajnejna li dan l-Ispirtu Santu li kellu Ġesu fih aħna rċivejnieh fil-magħmudija tagħna u qiegħed jigwidalna pass pass fil-ħajja tagħna. U importanti aħna nitolbu u ninvokaw il dan l-Ispirtu biex jenna fid-deċiżjonijiet ta' kuljum. Imbagħad għandna draw oħra sabiħa ta' Ġesu. Hawnhekk jgħidilna l-Vanġelu li daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Id-drawwa ta' Ġesu li għalkemm kien liben Alla, li għalkemm kien immexxi mill-Ispirtu, għalkemm kif naraw fil-Vanġelu wkoll kien imur jitlob waħdu fuq l-għolja jew x'imkien ieħor jew fid-deżert u f'postijiet oħrajn fejn joqgħod għall-kwiet, Ġesu kien isegwi wkoll il-tradizzjoni ta' żmienu li jmur fis-sinagoga b'mod regolari. Hemmhekk x'kien jagħmel Ġesu? Hemmhekk kien jisma' u jitgħallem il-kelma t'Alla u kien attiv ukoll mill-fatt li dakinhar talbuh biex jaqra. U din tfakkarna wkoll l-importanza li aħna b'mod regolari nattendu l-quddiesmu speċjali il-quddisa tal-ħadd. Però x'kien il-messaġġ ta' Ġesu li qara f'dan minn Iżajija? Għax f'dak li qara Ġesu aħna nistgħu niskopru l-vokazzjoni tagħna, l-Ispirtu tal-mulej fuqi, għax hu ikkonsagrani. Bagħad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. L-ewwel mission statement nistgħu ngħidu ta' Ġesu. Mhux li jaħqar lil ħadd ieħor, mhux li jgħid in-negattività fuq ħadd ieħor, mhux li forsi jaqla xnijat fuq ħadd ieħor, imma li jeħles il ħadd ieħor mid-diffikultajiet. Inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Jiġifieri dawk li jixtiequ jisimgħu nagħtihom kelma ta' ġid, ninkoraġġihom u mhux bil-maqlub,
kontra l-bxara tajba hemm il-bxara l-ħażina, il-bxara tal-ejra, il-bxara tal-firda, il-bxara tal-parrokjaliżmu, kull wieħed fid-dinja tiegħu. U nispiċċaw bħalma ġieli spiċċajna anke f'Għawdex tagħna u f'Malta anke parroċċa kontra oħra jew grupp kontra ieħor. Id-dawl mill-ġdid lill-lomja li min ikun forsi mamat, issa dal-mamat jista' jkun kemm materjali, kemm spiritwali, aħna msejħin neħilsuh il-ħelsien lil maħqurin. Jekk nafu b'xi ħadd qed ibati, jista' jkun ibati f'kwistjoni familjari, jista' jkun ibati imħabba ċirkustanzi soċjali. Hemm ħafna modi kif il-persuna tista' tkun maħqura. Aħna msejħin inkomplu dak li beda Ġesu u iwasslu il-ħelsien. Għalhekk jew nitolbu mlejda l-Vanġelu, dil-biċċa li qara Ġesu fil-Vanġelu kienet kompli billi il-profeta kien jitkellem il-vendetta talla li ġib il-ġustizzja, però dik il-biċċa Ġesu qabiża. Għax Alla ma jagħtix vendetta, Alla ma jagħmilx ħaq kif kienu jifhmu fit-Testament il-qadim, u kien minħabba fek li aktar tard wara dal-Vanġelu imbagħad jippruvaw jitfgħuh minn sisa għal isfel. Però dak mhux l-istil talla, mhux l-istil li qed jurina Ġesu. Għalhekk jew nitolbu l-mulejlhom jagħtina l-grazzja tiegħu biex l-ispirtu li għandna fina inħalluh imexxina u jew nżommu il-Vanġelu bħala kriterju ta' fejn għandu jmexxina l-ispirtu. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa u resqu talbina il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu il-Knisja tkompli titmexxa aktar mill-Ispirtu Divin u mhux mill-Ispirtu uman. Nitolbu. Tolbuk missier ħanina għalina l-koll biex fuq l-eżempju ta' Ġesu aħna nkomplu nxandru il-bxara tajba lill-imjasrin. Nitolbu. Resqulek missier ħanin ukoll il-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Kun inti d-dawl u l-mistrieħ ta' qalbhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina, tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Għatiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lejda l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq.
Nizzuħar l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr. Għax int illum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-żewġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edan. Qaddis, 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 mlej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel aw minn tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Meri, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxjem l-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fija,
int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stoq li jrid tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu. Naslat li ġejjin bir-rigali moħbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Betlem twil Ġesu bambin deb jinġibt milli iżjed fin. Għaliex inti resetani tas-sema u tal-art. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Ċensina sernati sabiex lilek nati ġieħu glorja u foħrija lill-Alla il-ħanin. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Jiena mirra ser nagħti għax ser dbati għall-bnedmin sabiex lilna inti tibdi u terġa' tina slim. Aħna slaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexjin. Nitolbu. Għatina jitolbuk u għalla tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna. Bi Kristu Sidna il-Mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nila tibki xizjed nini Ġesu bambin. Ħallina l-biki għaxana nidimmin. Ejjew
sabihu Elohini ni jovenina Nini latif kishis yet Nini Jesu bami Hali halin albiki Ashana mihitimin Eye wara wara Yafken fa